L-istorja tal-kelba Star waslet biex il-band The Overouts jikbu kanzunetta li kif ma setax jonqos ingħatat l-isem ta' Star. Janika u Gabriel li jiffurmaw parti minn din il-band kitbu l-mużika. B'lirika ta' Carmela Juice, il-kanzunetta Star twassal messaġġ kontra l-moħħrija tal-annimali. Tajt li l-kelb hija xbija tal-imħabba talla li minkejja s-sofferenzi li għaddit minnhom xorta rnexxielha ssalva. Il-kuntatt sar mill-awtur mal-mużiċisti fuq Facebook. Il-każ ta' moħħrija fuq din il-kelba kien infisser ukoll f'poeżiji. Saret ukoll petizzjoni dwar il-każ ta' Star u kontra l-moħħrija tal-annimali li ġiet iffirmata minn eluf ta' persuni fuq Facebook. Il-ħadd fil-5 ta' flaxija se tkun organizzata mixja ta' protesta mill-Animal Rights Group and Coalition bilan li jkun hemm pieni aktar ħorox għal min jinstab ħati b'moħħrija fuq annimali, kif ukoll biex jitfakru l-annimali kollha li mietu kawża ta' atti vjolenti mill-bnedmin.